The Times tistaqsi jekk il-Gvern hux lest li jieħu r-riskju li jiffaċċja vot fil-Parlament wara l-1 ta' Ottubru b'Jeffrey Pulicino Orlando, Jasmine Mulliet u Franco De Bono fuq in-naħa tiegħu. Dan jinkludi l-vot kruċjali li jrid jittieħed fuq il-budget għas-sena d-dieħla li jekk ma jgħaddix ikun ifisser li l-Gvern ikollu jirriżenja. The Times tgħid li l-affarijiet jistgħu jmorru bis-sallar. Wara d-deċiżjoni li Jeffrey Pulicino Orlando, Jasmine Mulliet u Franco De Bono ma jitħallewx ikunu kandidati mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, issir iktar urġenti minn qatt qabel il-ħtieġa li tissejjaħ elezzjoni ġenerali, tkompli The Times. U dan għaliex issa Pulicino Orlando, Mulliet u De Bono m'għandhom xejn jitilfu. Ir-rikonċiljazzjoni mhijiex se taħdem iktar. Fl-aħħar mill-aħħar kif tindika s-sitwazzjoni preżenti, ir-rikonċiljazzjoni ma ħadmet qatt. The Times tfakkar kif il-Prim Ministru fl-aħħar xhur ipprova jikkuntenta lil Franco De Bono. Madankollu xejn ma nbidel. Għal kuntrarju tkompli The Times jista' jkun li deputati oħra nazzjonalisti setgħu interpretaw dan kollu bħala sinjal ta' djufija min-naħa ta' Lorenz Gonzi. L-editorjal jgħid li ħafna qed jistaqsu għaliex il-Partit Nazzjonalista stenna s'issa biex dik li The Times issejjaħ bħala pożizzjoni jibsa kontra Jeffrey Pulicino Orlando, Jasmine Mulliet u Franco De Bono. The Times tistaqsi jekk dan hux qed jiġri issa forsi għaliex il-Partit Nazzjonalista għandu kollox lest biex jiffaċċja elezzjoni ġenerali. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jaħli iktar ħin, jikkonkludi l-editorjal ta' The Times.